L-eżamijiet u l-lezzjonijiet tas-sewqan qed jitkomplew mill-ġdid bil-ħinijiet ġew estiżi biex jagħmlu tajjeb għall-ammont ta' testijiet u lezzjonijiet li issa żdiedu. Dan l-istazzjon hu infurmat li madwar 4,000 persuna qed jistennew biex jitilgħu għat-test biex jiksbu l-liċenzja minħabba li kien ikkanċellat l-eżami fi żmien il-pandemija. Il-manager fid-Dipartiment tas-Sewqan u t-Tagħlim tas-Sewqan Clint Mansueto tkellem ukoll dwar kif dan id-dipartiment issa qed jesperjenza żieda fix-xogħol. Il-Departiment nieda pjanta kontingenza bi ovvjament qed jestendi ħinijiet tal-testjar inkluż is-sibt biex jassorbi iktar il-volum ta' testijiet li bażikament nbadna bih. Stqarru wkoll kif l-applikazzjonijiet tat-testijiet ta' teorija kienu qed jesperjenzaw madwar 200 test kuljum fl-ewwel jiem li fetħu, madankollu kif għadda iktar żmien dan in-numru beda jitbaxxa lura għan-normal. Is-Sur Mansueto stqar li l-influss ta' 4,000 applikant għall-eżamijiet tas-sewqan mistennija li jinqdew fuq medda ta' 3 xhur. Is-settur bħala mod operat qed jaħdem bl-iktar mod fluidu kif kien qed jaħdem qabel ma waqafna bil-Covid, ġifieri qed nitkellmu Marzu li għadda, ġifieri jes nikkonferma li kemm min-naħa ta' testijiet u min-naħa ta' eżamijiet jes il-proċess għaddej b'ritmu normali għall-aħħar. Dan iż-żmien ġab ukoll tama u konfidenza fl-istudenti tas-sewqan fosthom Juan Carlos Falzon li issa jinsab eċitat biex jagħmel l-eżami tas-sewqan wara li seta' jkompli l-lezzjonijiet wara waqfa kemm xejn twila. Eċitat u għax meta kom bdejt isu kollox waqaf u ħassejtni jisni mort naqalura mħabba dak. Imma issa qed inħossni nervuż imma rajt preparat grazzi għall-instructor tiegħi li preparani sew u les biex nieħu test. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.